L-Aġenzija responsabbli għall-infurzar lokali nediet kampanja edukattiva dwar sewqan responsabbli. Dan lejlet bidu ta' sena skolastika ġdida meta n-numru ta' tfal fit-toroq jiżdied. Fil-fatt huma l-istess tfal li se jkollhom semattiv din il-kampanja kif fisser Raymond Zammit, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Infurzar Lokali. Għabdejna mit-tfal u fija mixja li tibqa' tiela l fuq il-fuq, kemm għal dak li huma żgħażagħ, kemm dak li huma tal-iskejjel biex niftehmu, kemm għal dak li huma adulti li ġabu l-liċenzja oħra ħaġibu u anke mifruxa fuq l-anzjani. Naturalment dak ħanġibuhom ukoll through local councils flimkien u anke l-iskejjel u xi aġenti oħra. Zammit fisser kif daw kollha li għandhom liċenzja tas-sewqan jeħtieġ li jżommu ruħhom aġġornati ma' dawk il-bidliet fil-liġi u regoli li jkun hemm minn żmien għal żmien. U rimarka kif il-gwardjan lokali għandu rwol importanti f'dan kollu, tant li minn żmien għal żmien jingħata t-taħriġ. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo qal li ta' kuljum iseħħu ma' 30 ħabta meqjusa żgħar u għalhekk appella għal ftit aktar attenzjoni u anke sens ta' rispett mhux lanqas lejn il-gwardjani lokali stess. Aħna rridu li l-wardens ikunu verament uffiċjal għall-komunità, għall-ġid tagħna barra kollox, mhux biss għas-sewwieqa, anke għal-nies li jkunu mixjin fit-toroq. Iċkejknin li qasmu triq mal-gwardjani lokali u waqfu lil karozzi kellhom dan il-messaġġ x'jgħaddu lis-sewwieqa. Aħna tfal nieħdu gost bis-sewwieqa aħjar, grazzi li tirrispetta l-liġijiet tat-traffiku u nagħtuhom karta.